It-tfal u s-sorjiet tal-Orsolini li jieħdu ħsiebhom f'Angela House fi Gwarda Manġa il-koll jiċċelebraw il-milied bit-tradizzjonijiet tagħhom. Jibdew b'qudiesa lejlet il-milied u f'nar il-milied jiftħu r-rigali qabel jingħaqdu fis-sala għall-ikla tradizzjonali tal-milied. Tkellimna mal-madre tad-dar Sister Georgian mir-Raħalawċi tax-Xara li tkellmet magħna dwar l-imħabba li ma tafx limitu li għandhom lejn it-tfal fih dan id-djar tagħhom. Dan fil-waqt li tat ħarsa lejn kif iqattaw il-ġurnata flimkien mat-tfal li l-età tagħhom tvarja bejn trabi ta' twelid u 12 sena. Nqattaw flimkien kemm is-sisters u kemm it-tfal ninġabru flimkien għall-ikla ta' nofsinhar u nippruvaw nferħu li xulxin kemm jista' jkun. Hija żiedet tispjega l-attivitajiet li huma jagħmlu flimkien bħalma tagħmel kull familja. Nużaw is-sala fil-fatt għax in-numru jkun kbir. Anki l-tfal nippreparawlhom rigali taħt is-siġra tal-milied bħalma jiġri f'kull familja. Jiftħu r-rigali, jieħdu gost, u nkomplu mbagħad niklu flimkien. Qabel bħal-lejla ikollna l-qoddiesa ta' bil-lejl tkun fit-8 ta' flaxija. Anke jieħdu sehem it-tfal fil-purċissjoni anke sakemm il-bambin jitpoġġa fil-maxtura. Żiedet tesprimi kif huma jaqsmu l-ferħ tagħhom ma' Ġesu Bambin li wara kollox hija l-festa li tiċċelebra t-twelid tiegħu. Wara nieħdu xi ħaġa żgħira flimkien biex inkomplu naqsmu dan il-ferħ li jagħtina Ġesu Bambin. Imbagħad bħal għada nhar il-milied kif għadd niklu flimkien u nkomplu l-ġurnata b'affarijiet sbieħ, kant u affarijiet hekk. It-tħejjiet f'dawn id-djar jibdew sa minn Deċembru u ma jsirux biss mis-sorjiet iżda wkoll mit-tfal li jieħdu pjaċir jagħtu daqqatit. Nibdew mill-bidu ta' Deċembru narmaw id-dar f'kull appartament ta' tfal. Anki huma tfal jarmaw il-siġra tal-milied, xi tiżjien ieħor li għandu x'jaqsam mal-milied, kif ukoll il-presepju li nagħmlu il-presepju billi nagħmlu isfel. Tara xi tifel inawillek xi ġebla, xi pastur, u dan l-affarijiet hekk u jinteressaw anki jaraw kif jinbena dan il-presepju. Temmet tajt kif is-sentiment ikun wieħed ta' entużjażmu u ferħ. Sentiment ta' ferħ li anki ikollhom hekk ikunu tarhom eċitati biex jagħmlu is-siġra tal-milied u meta se nibdew nagħmlu hekk u meta se nagħmlu dik. U ħammur impoġġi dik hemmhekk, għas-sabiħa hemmhekk, hekk dak il-ċert entużjażmu ta' ferħ.